Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jisma t-tabtana. Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfirna dubitna ħarisna minn nar tal-infern. U ġelna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Muli Ġesu meta aħna nħarsu lejk imsallab, aħna narfu kemm wikra ħidnu btana, iżda wkoll kemm kbira l-imħabba u l-ħnina tiegħek. Nitolbuk muli l-grazzja tal-konverżjoni fid-dinja kollha. Għamil il-konverżjoni ġib il-paċi u l-ġustizzja f'qalb il-ġnus kollha. Muli Ġesu, ejna l-koll kemm aħna nemmnu nesperjenzaw l-imħabba tiegħek għalina. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen.